tal-li sibtek. Vera, konsept nistenna din ġurnata, grassi kbira kullħat illi battulla tul dan is-sajf, nista' ngħid kif dejjem ngħidu illi meta nispiċċaw hekk ikolli f'zone break, però mbagħad wara ġimgħa nibda hekk inħares quddiem ħalli jerġa' jasal Ottubru u fil-fatt ġena bdejna skedi oħra. Avventura ġdida, ngħidilkom min issa għandna ħafna u ħafna affarijiet ġodda, għandna ħafna kurżitajiet, sibtek sejb għal dak il-programm li jwassilkom dok l-affarijiet li tixtuqu tkunu tafu fuq personalajiet Maltin. Ħajkollna wkoll nies illi ħajkunu magħna għall-ewwel darba bi stejjer differenti, insomma, ħanemozzjonaw ruħna, ħanitqu, ħanilagħbu, sew għandna ħafna affarijiet u fuq kollox ħandiskutu fuq ħafna affarijiet. Nixtieq nagħti merħba wkoll. Illum għandna xi ħaġa ġdida wkoll li ħajkunu magħna minn programm ieħor li huma residenti, il-guest residenti tagħna hawnhekk li jinsabu quddiemna, tu applawzkom infuskom. Grazzi, da ħajkunu magħna sejrin fil-fatt ħafna minnhom u ċuħ li tafuhom huwa modelli li sejrin jiddiskutu magħna. U għandhom ukoll kurzitajiet li ser isaqsu lil personalitajiet li ħajkonna hawnhekk, jiġifieri ħajkunu parti essenzjali huma parti minn sibtek fil-verità, huma parti mit-tim tagħna. Rocco jinsab hawnhekk għaliex mingħajr ma tlu biex jidħol qabatu daħal u ġi mill-ewwel ixrob nagħtu merħba lil Rocco illi kiber ukoll. Rocco ejja! Ejja jarawk! Qed jistħi. Et tara mhux bħadda dida, qed jistgħu mara fejn wara dak huwa Rocco li issa għandu 10 xhur. Dalwaqt jalla sena u nagħmlulu xi ħaġa, xi parti, nagħmlulu wkoll anke waqt sibtek, jiġifieri tistgħu timmaġinaw x'għandna preparat tul din l-iskeda u ngħidilkom li l-kompetizzjoniet qegħdin hemmhekk, jiġi għandna ħafna affarijiet ukoll preparati li ħanajt ukoll tul din l-iskeda aħna fis-sajf li għadda morna fl-Istati Uniti u allura għandna diversi filmati mill-Istati Uniti fosthom ukoll morna d-dar tal-kbir leġendarju Elvis Presley u b'mod esklusiv ukoll tul sibtek li ġejn ħanaraw dan u aktar, però llum ħanaraw ukoll xi filmati minn Memphis fejn ħatkunu tafu wkoll dan u aktar waqt sibtek. Però llum ħanibda nilqa' l-ewwel personalitajiet li għandi hawnhekk miegħi għaliex dawkoll għandhom storja bħalmandijin u bħal m'għandhom ħafna li jgħaddu mill-fażijiet ta' kuljum u fuq kollox ukoll anke minn jagħmel it-television. Però apparti minn hekk ukoll se nitkellmu l-ewwel suġġett tagħna fuq il-kulturi differenti u anke wkoll id-diversità, ġifieri kif tidher kulħadd huwa differenti minn ieħor, imma Malta aċċettati u x'jgħidu fuqek in-nies u x'qalu fuqhom għaliex kulħadd anke tul dan is-sajf il-fatt għandna min ukoll qalu xi kummenti jew ieħor illi ma kienx daqshekk sabiħ. Ħanitkellmu fuq dan u aktar u għandna kif għattilkom ħafna novitajiet. Ħanibda x'inkellem għaliex ngħid iktar għax għandna ħafna affarijiet u ħadkunu tafu dan u aktar waqt sibtek minn ħin għal ieħor. Ħanibda minn dik in-naħa, nagħti merħba lil Marija La Barocca, għandna wkoll lil Mikaela u lil Stephanie Abud. In-naħa l-oħra għandna lil Gabriela Abud li ġiet tifel ta' Stephanie, Naledi u kif ukoll lil Petra. Kulħadd sew, eh? All right, insabu, ta' jina all right, ek sa' kem nibda sa' Rocco jibda xomkom, jġi ktarek ma'kom. Li ħanajt ukoll minn għonu ftitu ħan il-taw ma' Miss Universe Malta. Illi din is-sena, kif tafu, Miss Universe Malta, hija mill-Venezuela. Hija tfajla sabiħa mens, hija tfajla li ġibdet l-ammirazzjoni ta' ħafna, però sfortunatament kien hemm kummenti negattivi illi jista' jkun li għadhom inti li qed tarana għax hija minn Venezuela u għax kif rebħu ldi. Fil-fatt għandna nies ukoll hawnhekk ħodni modelli ħadu semm dal-konkors ta' Miss Universe, jiġifieri ħadd nitkellmu magħhom ukoll fuq dan. U għandna wkoll daw il-kummenti illi qalu uħud minnkom u ħan nitkellmu fuqhom ukoll minn hawn u ftit ieħor. Li ħa ngħidilkom issa tinsabu rilassati. Naledija vera waħda twila, eh? Fil-fatt, u mbagħad ftit hemm nagħmel ta' kollu xi ħadd twilek nuħu gost, hum waħda naledi. Ara u naqra eħdejja. Epic ta' vera. Ara l-iskeda kif bdejta. Eżatt illa, għamela. U bit-takkula ġejt li ħanajd li kemmella bil-qiegħda xi ħadd kont bil-wiefax kont nispiċċa ninħeba. Minn hawn u ftit ieħor ukoll kif għattilkom għandna ħafna kurzitajiet u għandna ħafna affarijiet ġodda. Il-bib tagħna residenti li qegħdin hawnhekk ħa tixħal l-alarm, nispera ma t-tuqqux il-barra, smajna l-ewel xieġri ma t-tuqqux l-alarm, le, ħa tixħal l-alarm illi ħa tkun din u għandhom mistoqsija għal xaħat minnkom li taf tkun naqra taħra u t-tuqqux buħa waqt sibtek.
dan kollu nofti tiħor ħanniftaħ mal il-konvenzjoni ta' Bata mill-ġdid edha magħna kull ma titgħamel. Grazzi l-Bata li wkoll u grazzi l-sponsors kollha li dejjem juru fiduċja fija u fit-tim ta' sibtek. Għażlu żarbu li libes jien illum u xaħat minnkom se jirbaħ voucher ta' 25 euro xofa minn għand Bata, ok, jitlu fil-paġna sibtek u għażlu żarbu għandu l-pompon u rajdu biex tiftakru. Li libes jien illum u xaħat minnkom nhar it-tnejn fil-paġna sibtek tkunu tafu min rebaħ dan ir-rigal. Ħankunu magħkom minn hawn ftit sekondi oħra il-kbir għadu ġej ta' vera. Daqt li bda din il-naħa fejn nishtiq nir-ingrazzja l-ħbib tagħna ta' Xmun Caterers illi għamlulna dan il-kejk. Grazzi minn qalbi li t-tim kollu ta' Xmun għaliex dan huwa kollu tal-ħelu fil-verità, kollu magħmul bit-sokkor. Aktar tard ukoll naqsmuh, però hemm it-television u xi ħaġa interessanti. Damu għaddejjin fuq u ġifiri sew. Ringrazzi ħafna lil Ronald lil Lien l-Isaac. Insomma, lit-tim kollu ta' Xmun Caterers li għamlu dal-kejk li vera napprezza immens. Għaliex hawnhekk għamlu l-pellikola. Daw ukoll tal-ħelu r-ritratti ta' kemm ili nagħmel sibtek fil-fatt bdejt narani daqqa kont iktar mibrum, daqqa kont irqiq, daqqa kont hekk. U xorta fil-verità b'hekk ħabat is-suġġett għax xorta kien hemm inqal ħafna affarijiet fuq jiġifieri dik ħassiba xorta. Grazzi lil Taxmun minn qalbi issa naqsmuh flimkien. Vera proset u għalija jfisser ħafna anke li qegħdin magħna wkoll din is-sena u għamiltulna wkoll dal-kejk u ħadtu wkoll l-inzjattiva li hekk bdejna din l-iskeda b'dal-kejk verament hekk sabiħ. Grazzi ħafna tax-xogħol li ħadtu għaliex meta kont irqiq kien hemm inqal li forsi kelli xi marda, meta bdejt nitqawwa kien hemm inqal forsi jari reġa' tqawwa ġifieri li dejjem ħassiba u li xtaqt nibda biha. Taħsbu li bħala poplu, ħan sasikom mistoqsija bażika, taħsbu li bħala poplu aħna naċċettaw pereżempju mhux biex hawnhekk moħħal promovi xejn fil-verità, aħna ma nistgħux nippromovu tatu għas għandi intenzjoni promovi, imma bħal Mikaela pereżempju, Petra wkoll, taħsbu li aħna nittolleraw u naċċettaw il kulħadd kif inhu? Li naċċettaw il kulħadd kif inhu le. Jiġifieri donnu jħossu l-bżonn li jikkommentaw sfortunatament aktar fin-negattiv milli fil-pożittiv. Tat-tatu mhix daqshekk, donna issa qed tiġi aċċettata issa. Il-fatt anke jien għandi waħda u proud. Jiena u Gabriel huwa t-tifel tiegħi, għamilna l-istess tatu fil-fatt. Hija biċċa mid-DNA u allura min jaf flimkien għax naturalment u għandu nofs id-DNA tiegħi. Però f'affarijiet oħra le, in-nies ma jaċċettawx. Bħal per eżempju jekk tmur tgħu persona bħali qawwija, iħossa titħaq Marija. Iħoss illi għandu id-dritt jirredi kollha. Il-baħar huwa ta' kulħadd. Per eżempju ma' jiena ninżel nhom fejn irrid u meta rrid. Ej, ma' per eżempju xi ġralek. Tax-xuga manu. Tittejdilhom tax-xuga manu. Le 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 għax jiena persuna da' ġejbija. Ħan nipprova ngħidha bil-pulit. Ma ta' tixkas, ejja, jena għandu aktar iktar pulita. Ma ta' tixkas. Tejx, ħajta kwa ta' tixkas. Sfida n-nis, għandi xugaman, issa ma tantx nistannu zaħax is-saqdin. U dana huwa ta' prodott partikolari illi jippromovi mara veru rqiqa sabiħa libsa linja ħamra, libsa ħamra. Jiena indawru miegħi meta nkun fuq ix-xatt hekk u din mara minn mara rqiqa u żnella hekk ġibta qisha Father Christmas jiena x'kif indawru miegħi issir daqsix. Jiena nifhimha ħafna Marija. Jiena meta mmur dawn u da biex nagħti kuraġġ lil min. Kif dejjem ngħid, jiena dejjem nagħmel distinzjoni bejn saħħa u dehra. U fuq dehra tagħtux m'għandek tagħti każ il-ħadd. Jiena anzi l-pjaċir tiegħi ninżel nhom għandi malja diċenti, ġifieri qisha libsa, ġifieri ma nikxef imkien. Imma nieħu gost naqbis għax taf kif jagħmel il-baħar pum! Imma darba kont ġo supermarket. Nagħmel apposta ma jien. Smajthom jitkellmu fuqek ħabba. Nagħmel apposta x'fil-fatt nara n-nies hekk jgħidu il-daqsix. Nibda nagħhom ngħid għajnejn. Nibda narhom kulħadd jiflini hekk, nibda nħossom kulħadd se x'biċċolo supermarket. Hekk nieħu gost nagħmel dik l-splash. Hekk biex ngħidu jien xorta qed nieħu pjaċir u ħallini ħangawdi. Ħajti li waħda di malajta supermarket. Hekk kont qed aġu supermarket hekk.
U għaddejja, jen nisma dil-mara tgħid lir-raġel tagħha jekk kienha qasbis rajtwiċċa. Għaltlu, issa x'patata għandha d-distra, taf li fuq it-television ma tidirx hekk. U jiena taħjar ma nħares, aħjar ma nisma. Għax jekk inħares, tax kif qatt ma nixa tikasa, u rrid nibqa' għaddejja, però hekk qatt imma di kienet taf li qed nismagħha għax kienet litteralment miegħi u qed tgħid x'patata għandi, ma insomma, u kont se ngħidilha patata max. Lokali. Vera, isma, xi ħaġa li anke bagħtulna n-nies ukoll għax nibda nieħu l-kummenti wkoll anke meta tfajnal post fuq Facebook li għalulna nies ukoll li jiddejqu meta jitlu ġo post u jsibu xi ħadd barrani u ma jafx jitkellem bil-Malti. Din turtakom intom? Jiena ġej minn industrija fejn aħna huma ħafna barranin, għax naħdem fil-kċina. Eżatt. Allura is-snied rajt naħdem mal-barranin. Anke llum il-ġurnata noħodha for granted dejjem nitkellem bl-Ingliż milli bil-Malti, x'ma tafx il-minħassib. Però nies ukoll li ma tantx jafu jikkomunikaw bl-Ingliż, dik il-problema li nassoċja lin-nies magħha. Speċjalment pereżempju fis-sbtarijiet fejn ikun hemm ħafna anzjani. Jiena dik tinkwetani għax il-fatt li xi ħadd forsi ma jistax jesprimi ruħu biex xi ħadd jifhmu. Tik tinkwetani ftit, però l-barranin ma jinkwetawnix. Però biex inkunu daqsxejn iktar pożittivi. Illum daw li qed jitgħallmu jiena naħdem l-università. Illum daw in-nurses u t-tobba il-barranin li qed jiġu biex jaħdmu hawnhekk qed jingħataw korsijiet speċjalizzati fil-Malti biex ikunu jistgħu jikkomunikaw aħjar mal-pazzjenti. Allura tajjeb li nsemmuha dik. Hija kruċjali, mhux biss importanti. Mikaela, ġieli ħarsu lek darbtejn nies. Ħafna. Dejjek, ġieli jibqgħu ċassadu wkoll. Ifimni, għaw Malta speċjalment, ġifieri barra Malta meta nkunu qed nitturjaw hekk it's normal. Għax inti artista, dak l-istil tiegħek, dak huwa l-istil ta' Mikaela, fil-verità. Hemm min jarżux tilbes, hemm min jgħid vera toġbu fil-verità għandek stil. Ħafna l-enerġi fi ħafna kummenti tajbin u anke minn Maltin, ġifieri biex ma nitfax kulħadd fl-istess kaxxa, ġifieri ma jkun hemm ħafna għandna din l-island mentality and we're very judgmental bħala poplu. Jiena personalment ma nagħtix każ. Iġvera l-ħares tajt każ in-nies li jippruvaw waqgħuk speċjalment ġieli kienu jsiru programmi fuq television qabel fej dil-persuna partikolari suppost ifhem fil-fashion. Sewwa ġiet tajjarni sal set tal-Malti maqut. Xi ħaġa kienet, set tal-Malti ma għaffex maqut. U jien ta' 18-il sena dak il-kun dak iż-żmien kont tiffissata fuq id-dieta. Allura x'għamilt għamilx ġimgħa tgħid ma nikolx, qed tifhimni bdew dawn l-affarijiet. Mela d-dejt minna, u għabuling, u għina dak li xe u għasal u għal il-lum. Pero għana id-dejt minna. Ti permetti li naddi osservazzjoni zaħira. Il-problema tal-Maltin ija illi ħossu għom komdi jikummentaw fuq ħattijħor. Pero jek kumbaċċa ħattijħi ċaħġa fuq u, emme kumbaċ nirritaljaw blikraħ. Naledi? Taqbel miak perfettamenti, sali. Because sometimes, for example, I have grown... Nadi bil-Malti, bittum l ċara l-ekmu xikillim. Just niddeja d-tkellem f-tita, xna bizbali. Ma jiburda xie, ma unek kollaj, ta' ċettata. Insomma, when I go out with friends and I'm walking, my friends always say, they're looking at you so much. Ima, jina ma natix kas. Just, I've just grown not to even look at other people. Sorry, ta' prana si paħar solek, għax vera tfajla sabiħ. Hafna, hafna. U plasek u kol, naledi niftakara, kella ċara, ma sabiħ ta' ġe, anki sa' sabiħ, ma kien ikun dak l-afro, ek, għalat għala barra, mill-għon narafa, għadna l-għedja d-dajja, fimtet, kella dak l-statement, tal ixti. It's not, I'm not saying it's a bad thing when people look, people obviously look because they're curious and they want to know more. And I feel I'm very lucky I haven't been through anything bad where people have like looked at me and said something bad to me, but people always comment about something, I don't know why. Imma u Malta? Ija, u Malta. Ġinti, kon barra? Out of Malta, I'm just like normal, you know? For here I'm different. Il-problema mhux li jikkummentaw, il-problema kif jikkummentaw. Ekku. Petra malaj? Jiena għandi t-tifel tiegħi il-karnaġġon tagħha. Għadda minn affarijiet, mela m'għaddix. U nfatti l-lum il-ġurnata qed jgħix barra minn Malta u jgħid li hawnhekk inħossni komdu ħafna ma iktar minn Malta għax inħossni li niġi iktar aċċettat. Ġifieri jibni. U inti bħala hawn kif tħoss għadiex? Inħoss li t-tifel tiegħi kellu jitlaq minn pajjiżu biex iħossu komdu. Għax pajizu bħal kulħadd. Ġifieri, dik tweġġani ftit imma llum il-ġurnata kuntenta li qiegħed post fejn. Ħadd ma jagħti każ il-ħadd, u Malta kulħadd jagħti każ il-kulħadd, kulħadd moħħof kulħadd. Uh, ħafna. Nista' nimmaġinu għax intom vera. Fil-fatt qed issemmi wkoll fuq
ta' kulur differenti. Jina personali ammira ħafna huwa Martin Luther King, illi ħadem ħafna, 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 u kien maqtul fl-Istati Uniti fejn aħna dan is-sajf morna ġewwa Memphis fejn fil-hotel stess fejn hu ġie assassinat, ġie maqtul, konna din hemmhekk u anke nsemmi ara fil-fatt ħanaraw issa għaliex meta morna hemmhekk tara l-istess kamra fil-fatt ħanarawha għamlu ghirlanda kbira tal-fjuri biex fil-fatt ma jidħol ħadd f'dik il-kamra fejn kienu u baqgħu sa da' żmien jibqgħu jiftakru fih. Dan huwa persuna li tajbna toħġieħ għaliex ħadem għal nies ta' kulur skur nies bħalna wara kollox illi dak iż-żmien ukoll ħanajtek kienet iktar diffiċli minnhom anke biex jagħti l-liberta lin-nies li fl-aħħar mill-aħħar kulħadd jgħix taħt l-istess sema. Hemm naraw flimkien dan il-film għadu niġi lura. So even though we face the difficulties of today and tomorrow, I still have a dream. Yeah. It is a dream deeply rooted in the American dream. Martin Luther King kien il-mexxej tal-movement għad-drittijiet ċivili. Kien sar l-iktar vuċi importanti tan-nies ta' kulur ġewwa l-Istati Uniti tal-Amerika. King kien mexxej b'karizma kbira li jiġbet il-follow warajh bil-kelma tiegħu. L-isforzi tiegħu għenu biex jitfassal il-Civil Rights Act u sena wara il-Voting Rights Act. Fl-1964 ġie onorat ukoll bil-Premju Nobel għall-Paċi. I have a dream that one day this nation will rise up, live out the true meaning of its creed. We hold these truths to be self-evident, that all men are created equal. Nisa propju f'Memphis għawek għaw Lorraine Motel. Lorraine Motel, l-lum il-ġurnata hija mużew. Hija mużew għalli xawek inqatel raġel kbir fl-istorja tal-Amerika u Martin Luther King li għamel ħafna għal-movement tan-nies skuri fl-Amerika. Kien propju nhar l-4 ta' April fl-1968 meta King mar joqgħod fil-kamra numru 306 tal-Lorraine Motel f'Memphis. King mar fil-gallerija u kien bil-wieqfa quddiem il-kamra tiegħu. Meta fis-sitta u minuta ta' filgħaxija intlaqat minn tir sparat lejn id-direzzjoni ta' wiċċu li ħallih għall-mewt. One day live in a nation where they will not be judged by the color of their skin but by the content of their character. I have a dream. I have a dream. Naħseb il-ħolma għademmek żguru mhux forsi. Marjet għandek it-tfal fil-verità. Ġieli ġew b'xi kumment negattiv mill-iskola hekk? Le, ngħid il-verità qatt ma ġew, però ġieli kienu li tweġġani ħafna fatt emozzjonajtni rajt il-Martin Luther King għaliex il-messaġġ tiegħu ma nftehmx. Jiena ir-razziżmu li hawn f'dal-pajjiż hija tal-biża' qed ngħidilkom qed naxjiena ngħixha. Jiena nirċivietri anonimi. Nies jajru l-familja. I mean, ma nistax nifhimha dniena din, ġifieri qed ngħidha l-ewwel darba pubblikament taw. X'għas Facebook ma rrid ngħidha. Imma r-razziżmu huwa kbir ħafna. Anke sempliċement tiddefendi l xi ħadd, jiena nħobb niddefendi jekk hemm xi ħaġa ħażina. Ngħidha, mhux ħanqod ninħeba wara subgħija, nitkellem għall-ġustizzja. U jaqbdu, għax meta x-tfal għanda di, jajru l-ek t-tfal, jajru l-ek il-familja, il-kulur tal-ġilda x-għandu x-jaqsam, t-tfal tijaj maltin, daqsi u daqsi. Fis-sens, t-tfal tijaj ħarġu minni, ġifiri. U anka, per eżempju, darba kont kas ġo post publiku u uffiċjal għalli daw t-tfal tijak, għatlu Iva t-tfal tijaj. Għallu iju għallu ma adopti tu. Għatlu, t-ixin joran zaħi.
Imma kieku xorta, le, kieku xorta għatlu, korraġejtu u ksirtu għoddim kullħat, la, għandek bżon tiġi edukat. Għatlu, it-tfal tijaj, u adoptiet u mumiex, u ma t-tfal tijaj. Iġifiri, għatlu ġifiri kuku ma adoptiet etħat jisom xaħġa, ek, ta' barra minna. Pero, naħseb li għaw bżon ħafna iktar, dir-rabja kbira li għaw. Meta kieku jaħasra l-Martin Luther King nifmu il-messaċ li qal li kieku inti tmur tgħix pajjiż ieħor kif nagħmlu aħna l-Maltin u mmorru ngħixu barra l-pajjiż jekk ikollna bżonn jekk Malta tegħreq għal ħares qatt mhux kollha rridu nirdu minn jgħinna allura għaliex din il-mibeda għaliex aħna kollha umani. Jiena għalhekk nagħmel darba aħna kollha umani u jekk tkun fl-aħħar ta' ħajtek u f'qiegħ ta' sodda. U l-unika dem li jaqbel miegħek ikun tiswed biex issalva ħajtek tieħdu jew tgħidlu ma rridux. Ma stajt għadd iktar milli għadd. Fil-fatt, dal-waqt ukoll se nitkellmu ma' Gabriel għall-esperjenza wkoll li għadda u kif ukoll anke ma' Petra. Nixtieq nirringrazzja wkoll minn qalbi lil Value Supermarket, Owners Best, grazzi wkoll lil All Styles. Grazzi wkoll għal Tardent Co, Classic Design Woodworks, Vasca, CM Finishes, Carmelo Delija u kif ukoll grazzi kbira tmur il-Pol Target minn qalbi trajnuna tiegħu was-set tagħna, grazzi ħafna l-Pol u kif ukoll it-tim kollu Q-Parts, Logo Graphics li wkoll insibuhom tajnuna, l-Elektra li ħdu ħsieb id-dawl tagħna, Float Glass, Sign House u kif ukoll il-Pro Trade Malta għas-siġġiet tagħna illi fl-aħħar mill-aħħar ukoll propju rajtuhom illum. Grazzi ħafna wkoll li qed tarawna. Mela. ċħan għamlu eżat? ħana d-dua reklami u neġulura. Orrajt, mela, għabba għaddu reklami nishtiq nfakkarkom. Dal-waqt se nitkellmu ma' Petra li għaddit mill-esperienza għaddit. Għanna wkoll Miss Universe Malta li għanna wkoll magħha x'nittrattaw, għanna ħafna affarijiet dan kollu waqt sibtek ħanitkellmu fuq il-kummenti negattivi wkoll li qalu uħud għal Miss Universe Malta u ħamilhom kif ħadithom u għandna wkoll l-alarm se jdoq dal-waqt. Għal xi ħadd minnkom li għandha mistoqsija naqa taħraq minn hemmhekk. Dan kollu ftit ieħor jibqgħu magħna tilquni x'ibqgħu hemm. Okej, lura magħna grazzi tal-kummenti sbieħ tistgħu tikkummentaw fuq il-paġna sibtek fuq Facebook aħna nkomplu għaddejjin u kif għattilkom minn ftit ieħor ukoll ħalli naraw il-kummenti ta' Miss Universe Malta u għanna u koll lila mod esklusiv jgħat fajla sabiħa ħafna illi ħad tkun maħna fil-fat waqt siftek u ħan itkellmu fuq dan u aktar tard. Nishtiq u koll anka nfakkarkom fil-kompetizjoni ta' Facebook fostom hemm il-kompetizjoni grazzi lil Beauty Team Ivan kom il-kompetizjoni ħansiba lix dinha dal-Pink October fil-fatt kull ma tittamel like u għajdinna di vera tajba kemm xi ħadd li forsi naf għadda mill-marda tal-kanċer u għandu bżonn jagħmel microblading jiġifieri jagħmel eyebrows Beauty Team tagħtu dan rigal b'xejba stajdu għandha dik il-persuna kbunna minni dik il-persuna illi propju mħaqqa li tieħu dan rigal. Għajdunna kbunna anke messaġġ privat u propju fl-aħħar ta' dan ix-xahar nagħtu dan rigal. Ok, dak l-alarm. L-alarm fittizju tal-mistoqsija illi ħatamilha wkoll għandna wiċċ familjari hawnhekk. Għajdilhom naqra l-min ħatamilha. Jiena Natalja u ħanamel mistoqsija tiegħi lil Petra. Natalja lil Petra, ok, fidejk Natalja. Petra titħa. Taħseb li peress li inti persuna pubblika il-ħajja personali tiegħek tista' taffettwa li t-tfal tiegħek? Jien għandi tfal li huma vera proud bija u bli nagħmel. U jiena persuna li l-affarijiet tiegħi ma nżommhomx għalija u ma niddejjaqx nitkellem minn xi xina ddejjax nemmen nista' nispira lil ħadd ieħor b'dan. Jiġifieri t-tfal tiegħi mhumiex affettwati, le, qasma' qalu li xejn, dejjem qalu li kemm huma proud bija u li jammirawni għal dak li nagħmel u dak li jiena. Roset. U dal-waqt ħan nitkellmu wkoll għax Petra dan is-sajf kellha kumment naqra mhux sabiħ fuq id-dera tagħha kienet tkanta x'imkien però ħadd tgħidilna dan minn ftit ieħor. Però nagħtu merħba lil Miss Universe Malta lil Tereża ta' fejn Ġosmar. Welcome you on Sibtek. Ħajkonna intervista esklusiva aktar tard ma' Tereża u ma' waħda mill-iktar nisa
importanti f'ħajjita li ħalli tkun magħna wkoll li hija familjari tagħha, hija oħta, waħda minnhuma ħa tkun magħna hekk fl-istudio u ħalli nintervistaw il-oħta wkoll. But for now, Teresa, we would like to welcome you on SipTech. You had a lot of comments when you won Miss Universe Malta. You had positive comments and you had harsh comments. It's true. Thank you for the opportunity. Grazie ħafna, my pleasure. Yes, it's true. I have a lot of positive and negative comments. And we'd like to captured some of the comments that you had, and we've done a small feature. And I would like you and the viewers and our guests to see this feature. Jiena għawda l-filmat flimkien bil-messaġġi li kellha Teresa wara li rebħet il-Miss Universe Malta. Is she a Maltese national or citizen? Representing Malta, we have many beautiful Maltese women who can do so. Her English is poor, let alone her Maltese. If we are to represent our country, we should be Maltese citizens. We have a unique culture which we should be proud of. I would be even more proud to be Maltese if they disqualify her. You are not Maltese, sorry, you shouldn't be there. What's next? Shame. Not in my name. With all due respect, you cannot and will never be Miss Malta Universe 2019 for most of us. That's living and accepting a lie. You are beautiful and gracious, but simply, you are not Maltese. I still don't like her. Coming from a foreigner as myself, if she's not Maltese, I don't even see the point of her winning at all and having the title Miss Universe Malta. There are so many beautiful Maltese on this island that should have won. Mela, meta nara dak il-filmat, ċuwetet imbdajt imma daw vera Maltin, speċi, għax ovvjament jien bħala persona għandi l-opinjoni tiegħi ma naqbel xejn ma' dawk il-kommenti, but your comments when you see that feature, how does it feel? Well, after I won, I was feeling a lot of emotions, so I had negative, positive. I didn't focus on the negative comments, if I'm honest. Then when I had time, I was reading a bit. And I was telling to myself, it's fair enough, I'm not Maltese. And I joined the competition because I wanted to do something for my life. And I, in fact, I won. And that's my message. I think that when you practice to be positive, life will put you in situations where you have to really apply what you said. And then I saw like an opportunity for me to say, okay, so what do I need to learn from here? So that's what I did. And it really gives me a lot of peace, understanding, and that's it. I mean, wow, the way you answer, I wouldn't have answered like that for sure. So you're definitely an inspiration. We're going to be with you later on SipTech. Kif għatilkom, għal konna intervista esklusiva għalli tkun itwal ma Teresa. Ma l-organizzaturi ta' Miss Universe Malta li għamlu xogħol impeccabli kif ukoll ma oħta li ħalli tkun magħna wkoll, jiġifieri dal-waqt dan waqt SipTech issa f'idejra jgħinu l-mistidna tiegħu. Ekku jiena nagħmilha ċara meta rajt dawk il-kummenti, sorry l-qattek, ma rridx nemmen jiena personalment bħala rajin u jiena dawn il-programm huwa tgħin kundannhom jiena li hija tfajla sabiħa, tfajla simpatika, tfajla li wara kollox. Il-verità ġibdet l-ammirazzjoni kollha u taf tikkomunika kif tħallulukom illum anke waqt SipTech. Jiġifieri tistgħu taraw li tfajla taf tikkomunika u jalla wkoll ikollna riżultati żbieħ, però m'għandix dubbi li ħadd tagħmel impressjoni żgur għal pajjiżna. Ħa nitkellmu fuq dawk il-kummenti minn hawn u ftit ieħor ngħidu kollek li hemm kummenti pożittivi għax ma rridux nidru kemm kummenti negattivi biss. Imma ridna ngħidu li aħna l-Maltin ngħidu kif inhi dejjem insibu xi ngħidu fuq kollox għaliex jista' jkun anke mmur nixxu għan tal-pastizzju jekk tal-pastizzi ma jkunx Malti għax tal-pastizzi mhux Malti. Ġifieri dejjem ħansibu xi ngħidu fuq kollox u fuq kulħadd. Però dan ħa nitkellmu fuq minn hawn ftit ieħor kif għadtilkom għandna intervista sabiħa ma' Miss Universe Malta minn hawn ħa nerġgħu nġeddu l-anka l-memorji ta' dak kollha għaddiet minnu. Ħammorru għall-moda, għandna ħafna affarijiet. Ngħidilkom ukoll li dis-sena għandna sezzjoni ta' ġwellerija fejn ħankun qed nagħmel ix-xogħol jien. Ta' ġwieler, ta' ġwieleri riva, kwa għetna mill-xolin, ma' t-ġudikaw intom jekk u xħan għamlu ta' jepjaw le, għanna ħafna affarijiet ġejjin u għadan SipTech u fuq kollox għanna l-loba di box u għanna l-LED screen ta' 65 pulzir li jista' jintrebaħ ma' nxaħat li kun għamnek maħna. Dan kollu minn 8 sekondi għarab, għaw maħna.
Vera, etnuhu pjaċir, etnuhu pjaċir namel din is-sensiela aktar minn qatt qabel għax tant hekk għandna affarijiet u ħarbu fuq laqhom kollox issa. Mela, qabel mod rajna l-kummenti għaw xi ħadd jitkellem fuq il-kummenti li rajna, l-kummenti negattivi ta' Miss Universe Malta, u forsi anke xi ħadd minn hawnhekk, forsi li ħadtu sehem tixtieq tgħidu xi ħaġa. Għax il-Maltin poplu b'qalb kbira, ma mbagħad jikkummentaw hekk. Mela, tu waħda l-mic għandna kumment minn hemmhekk, għajdina waħda x'isna kux tixtieq tgħid. Sewwa? Waħda mill- Residenti tajjeb? Janika, jiena kont waħda mill-kontestanti ta' Miss Universe ta' dis-sena. Proset. Il-Tereza, ovvjament, sirt nafa personali, dawk il-kummenti rajtom u ktibt moġbuni fis-sens xejn, biltu ma qbilx, imma mhux li jitkellmu hekk. Fis-sens, ovvjament, il-Maltin iridu jaċċettaw li aħna qegħdin mal-barranin bħal pajjiżi oħra. Fis-sens, Tereza kienet waħda minna u kien ħaqqad ħatseb Miss Universe Malta. Ejva. Il-Tereza rajta. Eżatt, mela. Kont taf li hemm din li ġejja minn Venezuela, ġifieri intkom kontu preparati għalija. Kien barranin, mhux Tereza biss. Terġa', ġifieri. Laqgħajtu hemmhekk kontu tafu għax ixtħaltu mhux hekk. Qabel rebħet Tereza, in-nies kienu jissapportjawha, jixxerjawha, fis-sens kif ixxerjaw ħafna minna, ma meta rebħet l-affarijiet inbidlu. Ovvjament jiena minnħa tiegħi inħu ħadd gost kieku rebħet ovvjament waħda Maltija, imma Tereza kienet waħda mill-bib tiegħi li jien għamilt fil-kompetizzjoni u ħadd ħafna ħafna pjaċir biha fis-sens għad nissapportija ħasallu. Grazzi. Mela, kaw xi ħadd jitkellem xi ħaġa resti għajdilna, però ħanħu l-kumment li għad l-ewwel għaliex il-ħin qed jafas, mela illa biex insemmuhom mill-ewwel fil-fatt Gabriel ġat lek esperjenza fi ftit kliem, inti x'qara kemm ngħidu issa ppuntajna fuq il-Maltin. M'għadniex li mhux vera, imma aħna forsi naraw tagħna biss. Fil-fatt da ġallu esperjenza mill-barranin, mhux mill-Maltin. Għajdilna xi ġralek. Mela, dak iż-żmien kont qed naħdem bħala waiter u kienet l-ewwel ġurnata tiegħi. U kien isu f'nofs is-sajf, kien isu għawissu. Allura kont immur ta' spiss il-baħar u ħaddietni naqra x'hemm, mhux sħażin dak iż-żmien. U kont qed inservi mejda fil-għaxija. U ġejt iktar skur. Iva, ġejt ħafna iżjed skur. U kont qed inservi mejda ta' nies middle-aged mill-Ingilterra. U kont qed inservihom u rajthom ifissu fil-widnej. U fl-aħħar kif ħanser. U ma jafux li inti ġej minn dixxendenza li barranija fil-verità. Eżatt, eżatt, ma nafhomx minn għadam bil-Malti. Għax taw sħu. Eżatt. U mort biex inservi r-ras tal-mejda u għalli, sorry, I don't want to be served by a black man. Eżatt, kif għala, s-soltu dajem nirrispondi għom n-nis ma tajdu li xie komment. Ma dak il-ħin, għabajt t-xokjat, ma konċ nafsa naqbat namel, u għajat il-manager biex ikellem lilu. Ma jien kelli nirsaq fil-ġemp u ninġabar naqrax. At that point, ma konċat nistennija. Let's go. Anzi, ma ħattix ħanajdlek fil-verita, x-setat kella konsekwenzi ktar korroħ, mux jekka ul-mami tija għonek. Fil-fatt, l-istoria ġrat il-għalix. Jina tanti rabjajt umbat, kont veru emozjonata fuq għal-ħagġa. Illi tfajt kummet fuq Facebook u kienem ġurnalista u pikkijata. Umbat ovvjament għamlu servizz. U again, li tweġġak kienaw minn is-simpatizzamija u kienaw minn lema jimportax kulħadd għandu opinjoni, imma kienaw xi Kristjan ġifieri li qallu isma qallu dana mhux veru, qallu għamilt tal-pubbliċità. Eżif. Qallu lek li mhux vera mhux vera ġatlek. Nalej diex taħseb fuq din. Għax rajtek itbaxxi rasek u għandek raġun fil-verità. Because these things, like, do you have to comment these things? It doesn't make a difference to you if your food is brought to you by a black person, a blue person, by a robot. These things are just so useless and it's just such a waste of time and it affects people in this way forever. When for him, it's just a comment, you know? Of course. And it really angers me because it's not even worth anything, you know? L-esperienza ta' Petra li konna għansemmu l-ewel l-sujet taħħa li Petra taddim il-ħafna, li ma Petra kudja bħedġi f-sibtek dijem ħassim miċa ħagġa, imma li fil-verit, għaddi t-tifla. Għaxina persona normali u naddi mill-affarit, pol Dan il-sajf, dan il-sajf kienet kanta f-post partikolari u kienem komment mill-udjenza sema udita. U xaħat, għal mill-udjenza u għat li għat kanta, inti, għallek eżat. Għalli għahjerton os. U jina dak il-ħin, alright. I'm aware li forsi zditċi kilos. Jiena ħanejlek u jiena tfajta fuq Facebook mhux għalija jew mhux biex nieħu l-attenzjoni laqgħa xejn minn dan, imma naf li hija xi ħaġa komuni, il-bullying huwa xi ħaġa vera komuni. U immaġina kieku jiena jien naf għaddejja minn xi marda jew għaddejja minn xi sitwazzjoni f'ħajti fejn mhux fil-kontroll tiegħi li qed niżdied.
mux għax irrid jiena, imma qed niżdied. Mhux dikki. Għalfejn għandek tweġġa. Naqas li kieku trid. Għalfejn għandek tweġġa lil ħadd ieħor. Għalfejn għandek tweġġa lil ħadd ieħor bi kliemek għalfejn. Meta lilek x'differenza ħadd tagħmilek jien kif qed nidher bħalissa. Jekk ikun għajtu tittintefa fuq jiena. Jiena irqiqa. Jien taf x'nemmen irqiqa. Imbaċċa, kervi, whatever, li hemm ġo fija ħajibqa' dejjem hemm, Petra dejjem ħatibqa' l-istess. Imma dikki, naqbel magħha perfetta, meta kif qalet Petra, ma kif forsi Petra. Pereżempju, ta' x'sama lajqalu hemm ta' xi ħaġa ġej kemm hemm. Petra forsi għaddejhom sitwazzjoni jew forsi nafham ma semmix il-Petra, forsi l-individwu qed jieħu xi tip ta' mediċina u forsi mil-mediċina. Li tinkwetani meta jkunu teenagers pereżempju, tista' taffet wom ħażin ħafna. Petra hija mara matura li kapaċi toħodha di sitwazzjoni. Mela, ħankomplu dal-waqt ħalli nilabu l-logħba x'hemm sinjal ġeżmar naħalu, ħara fil-verità ħa naraw l-ewwel logħba tagħna min se jilagħba, ħa naraw min. Ta' slabna l-oba, nħu pjaċir waqt. Sibtek? Mi? Hey, na lady. Okay. Have to go there? Yes. So. Mela, mela. Na lady, ħana mellek daqxie il-blindfold, okay? Okay. Mela, qed nitkellmu fuq il-kulturi differenti u ħallina bull-logħba tal-Passage to India. So, basically, one of them is coconut and cashew. So it has coconut and cashew. Ħalli tipprova tli tali huma, imma tittajd li mhu l-coconut and cashew. What am I eating, first of all? Għandek raġun. Basically daqsxej curry mill-India. Għalhekk passage to India. Mela ħanifħu l-ewwel wieħed. Ara ġej għalik. Oh my god. Mela, di tom dik. Di l-aħħar waħda. Ejja. Ftit żgħira. Naħseb għamiltilha wisp l-ewwel waħda. Ftit xejda. Daqshekk. What am I looking for again? Coconut. Clearly. The second one? Yes! Brava! Għat nistan emmelle tajta. Yeah! Tajta. Because these are like super spicy. I know, but I like spicy. I think the first one, to be honest, tortilla it fajtek naqra mish kazi. Għaxin vera, għaxin ma lija meta ħatto, ma lija ħatto. I went straight to Mumbai. Mela, you won the game, okay? So, passage to India products, Alik. Process, thank you. Eja, unnek il-sama il-passaċċaw lek, mux għalli mela, grazie ħafna l-inna l-edi, mux għet nirfess li lek, u għax għadni madreċ għandi passaċ zaħira għek, s-soltu. Għax għadni. Mux ħabba u le, le, nifim nix ħazi, le, mux għalek għetna jillek. Mela, imma għalek għemmu sabi li t-ċajda, xdik jimmat. Milli ta' di komment li biex tweġġal dak li jkun. U fil-verita, eħe, intom anka Marija, Marija vera, mux għax fitxa, inħobba x-tċajta. Kem anka sembit li wax naqbess fuq jeku da, wej. Fissens. Eħe, għax ninsew ħaġa li mawx izbaħ meta titallem titħabbik il-nifsek. Ekkum. Ta' tik sens, ta' sigurta, sens ta' tranquillita, veru Marija? Ta' s-sok iktar. Tista' tamila meta ta' sal-punt li ta' ċetta li l-ek il-nifsek kifinti. U meta tħob li l-ek il-nifsek, sfortunatament ta' uħafna. Ta' ċek ta' ċat jirridu kollani. Le, le, le. Jien nifċajta, ma' mbat mux ħalli ħat-teorji. Pero uħafna teenagers li għed taffet għom vera ħazin. Għed ċajta biex u weġġa motiħu. Eżat. Għem differenza. L-intenzjoni tal-persona importanti ħafna. Nitkun ta' fejn li fejn inti naf li kollok xer to go, ġi nixtieq niġiek, nixtieq niġiek, mot. Ma' per eżempju jiena kont għaddej meta għaddew dokumenti affarijiet fuq il-ġisem tiegħek il 18-il sena. Ta' kif żmien kif tgħid inti teenager. Ma' jkollokx tkun tixtieq tifinni tgħid lallu u timla rasek ma' f'na affarijiet illum il-ġurnata li jgħiduli jidħol minn hawn joħroġ minn hawn. Ament li ma jkunx ġifieri ovvjament hija għandi direzzjoni għandi bizzonni tiegħi. Ovvjament jekk x'għadet jgħid għall-ġid tiegħi nisimgħu. Nisma kollox imma tħalli l-affarijiet pożittivi
Jej, no, biex imxil qoddim, you know? Roset, u tajjeb u koll dawk it-teenagers, mux teenagers, biex ta' kullħat, jgħati kas minn dak li tajt Mikaela, għaliex importanti ħafna li il-kommenti kostruttivi anka minn nuħu kasom, u jgħan nuħu kasom u koll anka minn sena l-sena waqt il-program. Pero, ma ta' li kun jgħabdi kumment biex u għedġa kijam ċaħġa li għandkom titilaw il-fuq, ek, it-tiru, ma ta' ċaħat ikun negattiv ma'kom illum ek tal-limtin. Intiru dawk in-nies neliminhom minn ħajti. Ħalli naraw minn se jieħu ir-rigal li jmiss mingħand il-beauty team, ħalli naraw xaħat minnkom se jieħu rigal, mbagħad għandna iktar rigali, issa għandhom qasmu rigali u nikkonkludu wkoll din il-parti dal-waqt għandna ħafna ħafna mistidni li ġejjin magħna, nistennew naraw ir-rigal mingħand il-beauty team se jieħdu jew tieħdu. Petra, ħanaraw x'għandna lik Petra. Ir-rigal tiegħi għalik huwa face analysis u facial mingħand Ericsson Laboratoire. Grazzi, grazzi nsellu Antonella, għameti, lejn bat ħudu. Muru għamlu meta trid. Ok. Alarm. Għal xi ħadd minnkom hawnhekk, għal min il-mistoqsija? Hello, Charlene. Hello, Charlene. Il-mistoqsija tiegħi hija għal Maria La Barocca. Mela, taffetwak u tiddejjaq meta xaħat li ma jafek xie referi għalik bħala l-ħoxna? Ħafna, le, dak kieku nirridu kolaħ minn jgħidli, għalix mux kumment li għati rispetta li u għaset jirrispetta li l-un nifsu, jindijem najd dak li tajt minn ħalqek, ikun jgħati rifletti li li t-kummenta b'dak il-mod biex il-bniedem d-baxxieħ, naħseb minn jamila, ikun t-ħossu baxxu. Allora biex ħattijħor biex u jħossu naqra ħjar, irrid ibaxxi l-ħattijħor, kieku jien nikkoreġih u biex ma jiġax jagħmilha, ġifieri jien lili, onestament, jekk tgħidli ħoxna b'serjetà, ma taffetwani assolutament xejn. Taffetwani kieku tgħidli kemm inti stupida, però li tgħidli ħoxna ma tmissni xejn. Grazzi. Teret jitalmu il-panel tana u protet u kol Marija tal kif weġib tal-ix dik il-verta mela. Ħalli nuħduk tal-regali, għara kif intefa u ħalajdlek. Ilu t-leċċur ma jersaqlaw, mux kamera xaj, ma ġibni fil rehearsal l-u għek, ma u jgħotu. Grazzi ħafna l-Royal Canin u nixin ringazzjaw kol il-pet love għal-sponsors tal-Rocco, jittewab dik il-wahda ġifri dal-waqt intuħxie kol. Mela, ħalli naraw l-ewel persuna li sejjiħu jew tuħu l-fwiħa. Il-fuħa edha ma naw kol illum, tajjeb, ija, jew, u għalli xeħ. Għanna l-Benwa u li l-ek illum mek bejati, dak għamna ħana uħra, u inti għaw. U fil-fatt inti, jattara għajib li għaw. Iċċu majta, kif tajdu, mur emmek għalli tazel il-fuħa u ġazmaru kol għandu xie. Mela, għanna fuħa minn Antonio Bandera, sta' nisaw tal-irġil, ta' xiex tixiq, ta' nisaw tal-irġil. Tal-irġil. Le, forsi t-titti għar regali li xieħat. Ikun les, kiko jena kont nħobbi kolli regali les, just in case. Mela, tal-irġil għanna l-King of Seduction Absolute, ħanamlu għadin il-naħa, t-prova din il-naħa, emmek. Jew inkella il-The Golden Secrets, emmek. Golden Secret. Il-Golden Secret. Imma, irrit nsaqsik mistoqsija malajr fuq Antonio Banderas biex terbaħa tajjeb. X-nazzjonalità taħseb li ju Antonio Banderas? Uwejja jisfen ħafna. Spanjol. Spanjol-Amerikan. Iva, tajjeb u interbaħt The Golden Secret by Antonio Banderas. Proset, ħani għon surruna fu l-Antonio Banderas daċxej ektar u kollu. Spanjol-Amerikan propja, minn South America. Proset, proset, imma. Mela, ejja la borġa, ġbitni ċaħat tiħor malaj, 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 fuj ħohra, fuj ħohra, natu fuj ħohra. U l-fuħa l-ħohra, ħat muran, irridu nħaffu ġazmara ċaħna dejem tart. Mux jiena, enti d-darba. Ok, Mikaela, mur fejn ġazmar malaj? Ħalli nibdew, ħalli namlu bil-maqlub għan saqsik mistoqsija fuq Antonio Banderas li lek, nibda minn hemmhekk. Mela, Antonio Banderas sakemm kellu 14-il sena kien jipprattika sports. X'taħseb li kien dal-sports? Football, basketball jew tennis? Sports. Interessanti di. Sa 14-il sena x'imbagħad kellu inġer u kellu jaf. Ekk normalment. Football, basketball jew tennis? Football.
Eh, tajjeb, eh, sa' 14 sena kien footballer fil-fatt. Tajjeb. Tanni sew tal-irġiel inti. Skont, ħanax. Mela, ħan għamlu Her Secret Temptation, prova dik. Nimmaġina kessil tijak, kessil tijak. Dik? Thank you. Mela, dar li għal tijak, minnant sibtek. ħajkonna, nal-u għawnek. Thank you. U fil-fat, nixin ringrazzja ħafna u koll sponsors kolla. Grazzi li kontu maħna. U għandi u koll xie regali, fil-fat nishtiq intikom u koll da regali, għamera u koll Mirjam, minn Dillens xtaħtkom, għandkom dan il-goodie bag, grazzi l-Dillens House of Candy, kollu hello, all right, grazzi ħafna l-Mirjam u koll, grazzi u koll l-Mirjam li qabel program batit li mestax sabiħ ħafna, jina li jana prezza mens, għandkom u koll voucher għal tibdila minn għand All Stars Ladies Fashion Wear, għandkom u koll peanut butter skippy, ok, għandkom u koll prodotti Inecto, grazzi u koll għanna l-ikel, l-cupcakes, grazzi l-Tashmoon Caterers, għandkom u koll make-up, grazzi l-Golden Rose, Goodie Bag Golden Rose, għandkom u koll massage, grazzi l-Ocean Beauty Spa and Academy biex tmorru t-rilassaw, għandkom u koll Fiura, grazzi l-Romano Kassar, kif u koll, MB Hair Products għal kulħadd. Alright, biex tiftakru fina, grazzi li kontu maħna, napprezza ħafna, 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 għanna u koll. Nixtin ringrazzja ħafna mqalbi l-Romano Kassar illi għamlunna u koll l-arranġamenti u koll għawnek ma s-settana komplew jaratu dera differenti li s-settana grazzja ħafna mqalbi u koll Romano Kassar li s-ibnikom. Għawnek għand il-kejku ħanaqsamu l-kom issa fil-veritax tal-buni bicċa. Ma ħanaqsmu. Mela, urrejt, lex, għand il-formagġa għet jammil jekka xet jibżamin, nexinna naqqa klamzi fil-verita. Mela, biex nurukom illi dan huwa x'naqbel naqilbu. Ej, jahde, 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 jahde. Mela, grazzi mill-ġit li naledi, grazzi l-Petra, Petra tkun għal-okol aktar tard, grazzi lil. Ok, lil-kulħat li kuntu maħna, mela, il-Gabriel, il-Stefani, il-Mikaela u il-Barokka, għaraw naqalin qasam, għattara, mela. Għaraw naqra. Dan huwa sibtek, l-11 edizzjoni bil-kejk, grazzi mill-ġit Tashmoon Caterers, ħantijom bitċan kintu ħatidu. Grofti tiħor, Miss Universe Malta, ħatkun maħna b'intervista esklusiva. Għanna wkoll il-Elektra Shock illi hija drag queen u ħanitkellmu magħha kif ħarsu li għan-nies u għandna l-logħba The Box u ħafna affarijiet oħra. Eh, u għandna wkoll silta esklusiva biċċa sew mill-arusa ta' tlieta li ġej. Dan kollu waqt sittek ibqgħu magħna. Minħajħodha di.